Il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ fl-qdiet volontarji u fil-ġid li dawn iwettqu fil-komunità Maltija. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Kevin Kutajjar, Claudette Buttigieg u Ivan Bartolo, kif it-tnejn il-Partit Nazzjonalista nidaqat ta' proposti li se jkunu qed isaħħu u jgħinu s-settur tal-volontarjat u l-NGOs. Kevin Kutajjar semma kif gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jaħdem biex ikun hemm tnaqqis tal-burokrazija għall-istess għaqdiet. Imbarkaw fuq eżerċizzju nazzjonali, ovvjament bil-konsultazzjoni bis-sem tal-għaqdiet volontarji kollha biex nissimplifikaw il-proċess ta' burokrazija żejda illi qabba bih dan il-gvern lis-settur tal-volontarjat. Aħna rridu li l-għaqdiet jiffukaw fuq l-iskop li għalih ġew imwaqfa. Fost l-oħrajn il-Partit Nazzjonalista jara li jkun hemm reġistru wieħed biss amministrat mill-Kummissarju għall-Volontarjat, jara li jkun hemm portal elettroniku wieħed user-friendly li ħajjar u jgħin l-għaqdiet volontarji biex jagħmlu dak li tissejjaħ self-regulation u jsaħħaħ is-supervizjoni tal-Istat fuq il-qasam tal-volontarjat biex joffri serħan il-moħħ lil-banek. Claudette Buttigieg tenniet li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jkun hemm eżenzjoni mit-taxxa fuq il-valur miżjud fuq ċerti proġetti u li jkun hemm ukoll eżenzjoni tat-taxxa fuq id-dħul meta jingħataw donazzjonijiet il-għaqdiet. Hemm ċertu għaqdiet li jagħmlu fil-fatt xogħol li jkun anke ta' ċertu portata u ta' ċertu kobor. Illi dan sfortunatament iridu jħallsu ovvjament il-VAT fuq u illi ovvjament jagħmelhom iktar diffiċli biex jagħmlu dawn it-tip ta' proġetti u allura ħana qegħdin nipproponu min-naħa tagħna illi meta jkun proġett ta' importanza u ta' fejda nazzjonali hemmhekk neżentaw il-VAT lill-għaqdiet. Gvern ġdid nazzjonalista jsaħħaħ l-irwol tal-Kunsill Malti għal volontarjat u jwetta eżerċizzju nazzjonali biex jiġu identifikati proprjetajiet tal-Istat battala jew li ma jintużawx sabiex dawn il-proprjetajiet jingħataw taħt ftehim il-għaqdiet. Gvern ġdid nazzjonalista jagħti l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Volontarjat aktar riżorsi biex jaħdem, jagħti l-Kunsill Malti għal volontarjat l-istatus li jixraqlu jagħti wkoll aktar għajnuna il-għaqdiet fuq livell reġjonali kif spjega id-deputat Ivan Bartolo. Bekk noħolqu l-idea anke ta' one-stop shop reġjonali mnejn għaqdiet ikunu anke jistgħu jirċievu possibilment is-servizzi kollha li jkunu jeħtieġu direttament fiż-żoni fejn joperaw. Dawn iċ-ċentru fil-fatt jiġu amministrati mir-reġjuni jew entità delegata minnhom b'kollaborazzjoni mal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Volontarjat, il-Kunsill Malti għall-Volontarjat u l-Uffiċċju tas-Servizz Ewropej f'Malta. Gvern nazzjonalista ġdid jipprovdi aktar riżorsi billi jara li jassenja mal-għaqdiet kollha volontarji u mhux governattivi ħaddiema mis-settur pubbliku biex jgħinu il-dawn l-għaqdiet u konxju mill-varjetà wiesa ta' qdiet li jeżistu f'Malta, Gvern nazzjonalista ġdid jikkonsidra kategoriji ġodda l-għaqdiet bħal dawk l-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw xi settur ekonomiku jew soċjali jew inkella xi professjoni.